Jien inħobb niġġogja ħafna, hija xi ħaġa li tirrelassani, inħobb insajjar ħafna fissat fuq l-annimali u wieħed mill-aqwa illi nikkundanna kull tip ta' moħħrija lill-annimali, fissat fuq il-Manchester United. U allura nieħu l-kedet meta jitilfu fil-ħajja tal-politika din taqma' ħafna affarijiet ta' dak u trid titgħallem titħak bihom. Għax tant neħdu l-ħajja bis-serjetà importanti illi nidħku niċċajtaw u nitalmu nitku bina nfusna u naħseb li xi ħaġa li żommni għaddejja huwa sense of humor tiegħi. Kien żmien ta' biża' kien żmien ta' twerwir kif rajta tinbidel minn tal-barrani bis-saħħa ta' Edifen Akadami u oħrajn u wara ta' Lawrence Gonzi minn tal-barrani għall-Ewropa. Din leġislatura komplejna żidna il-kura u s-servizzi lill-anzjani għall-ewwel darba tajna ħafna importanza lid-dimensja. Importanti li fil-politika tibqa' tara n-nies bħala bnedmin li għandhom qalb, li jweġġaw, li għandhom pjanijiet,